Aħna ħallejna 15 ilu illa li xkellna xi ħadd mit-telespettaturi tagħna tiftakru Bramana, grazzi kellimna dwar fil-fatt għandna lil Matteo nibda xogħol magħna mbagħad kellna xi ħadd mit-telespettaturi tagħna li bagħtit li SMS. L-ewwel kif inti Matteus? Tajjeb ħafna ta' Don't tidru sew? Aħna tajbin. Dejjem hawn ambjent ta' familja? Għandna il-Kwareżimal illum. Tara. Dejjem hemm xi ħaġa tal-li kellu. Ma llum hekk ħelu. Ekku, ma jmux bħala poplu, morru l-ura. Mela, xi ħadd bagħt SMS Matteus qalli nikol ftitu spiss jew nagħmel ftit ħin sajjem. Issa dan l-aħħar smajna rajna ħafna dwar tip ta' dieta illi tikol kmieni fil-għaxija. Orajt, fil-ħodu tuħu kafe, imma mbagħad tikol il-lunch tieħdu tard biex inti tagħmel perjodu ta' ħin li jkun sajjem. Imma jew inkella tikol ftitu spiss, kif ħafna jgħidulna. X'inhu l-aħjar x'suppost nagħmlu il għaliex dawn huma affarijiet li kultant taħawduna u jgerfxuna. Eżatt, u ta' isek għandek inti, għax hekk jispiċċaw dawn l-affarijiet, kważi jiġelduhom, jgħidulhom ma hekk suppost jew hekk suppost. Fil-verità it-tajba hija illi dak li jaħdem miegħek għandek tibqa' tagħmlu. Tgħid li ma jekk jiena qatt m'għamilt l-ebda minnhom li ma ħanaqbad u nagħmel. Mela, illu ħannaraw naqra lejn il-vantaġġi u żvantaġġi ta' tnejn. Mela, pereżempju, sabu illi din li qed issemmi inti li inti tagħmel ħin sajma, normalment tagħmel sajma bejn 12 u 16 sija kuljum. Għax hekk ikollok il-lejl inti tkun qed issum ukoll, ma tkunx qed tikol. Għedek 8 minnhom riqda, mela. U mbagħad tagħmel 4 sigħat oħra jew 8 oħra illi fihom inti tqgħod ħafifa. Mela pereżempju. Jew niklu kmieni fil-għaxija, sakemm toqgħod tara t-televiżjoni u hekk. Għandek il-lejl u mbagħad filgħodu tuħu kafe forsi u ma tikol xejn. Eċċellenti, ġifieri jekk eżempju inti ħallejt 4 sigħat bejn l-aħħar ikla u r-raqda. Mela ngħidu aħna pereżempju kienet l-aħħar ikla fis-7 ħanivvinta hekk. Anzi ħana mela hekk ma ħawadix. L-aħħar ikla fit-8. Mela mbagħad irqad f'nofs il-lejl, mela għandek 4 sigħat ma kil xejn sajma. Imbagħad irqad minn nofs il-lejl sa 8 pereżempju, u mbagħad sa nofsinhar erġajt ma kil xejn. Mela kellek 4 qabel ma rqadt. 8 riqda u 4 wara l-qomt, kollox ġew 16. U hekk inti diġà għamilt 16 sija sajma. Issa li sabu Anġela huwa ta' vantaġġ ukoll illi nistgħu nagħmluh dak bejn 12 u 16 m'hemmx għalfejn jkun dejjem 16. Mela dik number 1. Imma x'inhu l-iskop li noqgħod niċċaħħad jien li nara ħadd ieħor jieħu l-ikel fil-għaxija jekk tard billej u jien noqgħod ngħid le. L-iskop huwa li sabu illi meta inti ġismek ħajidra minflok ma jiddependi mill-ikel għall-enerġija u għall-funzjonijiet. Jiddependi minn dak li għandu diġà mill-stored energy, tajjeb, energy storjata xini, u għaxħam. Ekku. Dak huwa qiegħed hemm illi qatt ma ntuża u qiegħed hemmhekk just in case. Ġifieri fl-antik, fi żmien il-preistorja kellna bżonnu għax hekk kien ħadd 3 ijiem bil-ġuħ minn x'imkien irid jiekol inkella ħadd mut. Illum il-ġurnata nafu illi fix ħin trid meta trid ħadd ikol li trid. Mela, jekk aħna dak il-ġisem trenjajni hekk, hemm diversi vantaġġi fosthom id-dixxiplina. Ħafna nies jgħidu li jiena ħilaqas inkun naf li mort fil-friġġ mort niekol jew li ftaħt il-kabord, imma jekk inti tajt isma' jiena sa 8 niekol, dik id-dixxiplina ħatejnek biex tevita l-ħmerijiet, għax normalment fil-għaxija u tantx ħadd ikol bnina. In-nibils eżatt, dak il-ħelu affarijiet ta' tard billejl. Apparti minn hekk ħajjejnek ukoll sabu illi filgħodu ħafna nies peress li l-breakfast ejja ngħidu jista' jkun sustanzjuż imma ġieli jkun daqsxejn abbundanti. Dak li kella xejn qiegħed fi kwantità ħajinbulmak u ħajslow jak. Allura qisu flok ma bdejna b'mod enerġetiku l-ġurnata bdejna aktar slow. Però din ukoll qed tintuża bħala kura f'ħafna sptarijiet anke barra minn Malta. Illi dak li jkun joqgħod sajjem għal perjodu twil għax sabu li anke permezz hekk il-ġisem ikun kapaċi juża l-għodda tiegħu ta' difiża u ta' serħan il-moħħ, iktar milli serħan il-moħħ forsi rid nuża l-kelma ta' recovery, tajjeb, għax bħalissa mhux ġejja, riabilitazzjoni dik il-kelma. Ta' riabilitazzjoni mill-mart anke mart serju meta il-ġisem ikun sajjem. Sajjem mhux iġifieri bla ikel. Sajjem iġifieri nagħmel perjodu bla ikel u l-perjodu ieħor niekol regolari. Iġifieri, jekk Anġela għandha bżonn 2000 kalorija llum, Anġela flok ma taqbad tikol anytime. Anġela ħad tikol pereżempju għall-eżempju li użajna bejn nofsinhar u 8. Qabel u wara Anġela ma tikolx. Tajjeb u dik huwa l-kunċett.
Però mbagħad fuq in-naħa l-oħra għandna l-famuż kull ftit u spiss. Ekku, kull ftit u spiss u ħafna telespettaturi tagħna u anke ħafna professjonisti li jiġu hawnhekk jgħidulek kemm hu tajjeb jekk tieħu breakfast sew filgħodu u iżommok il-ġurnata kollha. Ġifieri fejn qegħdin aħna issa. Għawx bħalek. Mela, hemm min ikun iktar komdu illi juża dis-sistema ta' ftit u spiss. Daw tipikament ikunu nies Anġela li aktar għandhom ċans jifqu biex jieklu, tajjeb forsi mhumiex biżi, allura tgħid isma' iva jiena qiegħda d-dar, klezzjat oħra nagħmel hekk, klezzjat oħra nikol hekk, eċċetera. Forsi għandhom kollox preparat u bdew jiklu bil-ħin. Illi l-idea tajba ħafna, għax inti qed tgħid isma' jiena nafx se nikol, għandi porzjon tajjeb u ħaniklu kull ftit klezzjat. Diħa taħdem ma' ħafna nies, però ma taħdimx ma' ħafna nies oħrajn. Bħal min pereżempju huwa biżi u m'għandux ċans joqgħod jaqaf kull tliet sigħat. M'għandux ċans illi toqgħod issaħħan jew tkessaħ l-ikel kull tliet sigħat. Illi forsi wkoll m'għandux ċans illi jiekol daqshekk ta' spiss. Għax jien kemm darba ħan jaqaf, nista' nieqaf darba darbtejn ma noqgħod nieqaf kull tliet sigħat, ma ħantella l-ebda xogħol. Meta qed tgħid kull tliet sigħat forsi dak li jkun jgħidlek imqarnuħu tuffieħa, ħadd issodisfani. Qed tifhem jiġifieri snack. Ekku, u hemm min isibu komda hekk, però hemm min jgħidlek hija Marelli naqbad niekol u diġà spiċċajt għax kull ma kelli tuffieħa, dak il-ħin ikolli ftit inkompli niekol jien. U kultant persuna jista' anke jittemp illi kellna dil-kesħa li kien qed tagħmel. Trid tiekol, ikollok dawk il-cravings. U hemmhekk fejn normalment ħafna nies imbagħad jibdew jiżolqu. Allura it-tim liħor daw li iktar joqogħdu sajmin jgħidu isma' ħi, jiena nippreferi hekk għax meta niekol imbagħad irid nintela, irid niekol ikla tajba. Tajjeb, allura ħanerġa' ngħid Anġela. Il-qofol mhuwiex li ma ħatażel, però li ma minnhom taħdem l-aktar miegħek. Diment illi jekk Anġela għandha bżonn 2000 kalorija, Anġela kielet 2000 kalorija, l-affarijiet l-oħra huma sekondarji. Jekk hux kull 3 sigħat, jekk hux kull 6, huma sekondarji. Però dan kollu l-eżerċizzju jaffettwa allura f'persuna irrispettivament ta' x'tip ta' lifestyle qiegħda tagħmel jew qed tieħu. U hemm xtaqt li nasal. Biex aħna nitilfu x-xaħam, Anġela, l-aktar li huwa importanti huwa kemm nieklu u x'nieklu mhux il-ħin. Iva, irridu nsibu l-aktar sistema komdalina, però l-aktar li jgħod huwa kemm kilna u x'kilna. Mela dik number 1. L-exercise ħajjejna biex anka aħna naqsu l-cravings. Mela ħafna nies illi anka isemmu kemm għandhom cravings ta' zokkor, irridu bil-forsi jieħdu xi ħaġa ħelwa, sabu ċar ħafna Anġela, ħafna nies jgħidu għadej illi meta jibdew l-exercise dak il-cravings jonqos. Vera? Għax inti miflok qed tiżvoga fi training. Xi ħaġa oħra qed insemmu t-sokkor għax kont qed naqra anki rapport xjentifiku wkoll. Qed jgħidu kemm healthy jekk naqtaw it-sokkor kollu. Jew inkella nieħdu l-istevja pereżempju flok it-sokkor. Dejjem aħjar. Ara, l-ar forma ta' zokkor huwa dak li bil-Malti nżidu mal-kafe. Dak it-zokkor rifanat u super proċessat li jagħmel ħsara biss. Ma jagħmel l-ebda tip ta' ġid, kategorikament ġifieri. U dan anka sabu li hemm relazzjoni diretta mal-kobor ta' żżar. Tajjeb, speċjalment aħna l-irġiel, ħafna mix-xaħam tagħna depożitat hemm u nisimgħu anka riċentament ħafna bnies illi filgħodu għaw fil-għaxija ma baqgħux hawn. Illi l-obeżità, nitkellmu ċara, hija bomba illi ma tafx fiex jien tista' time bomb, ekku. Tista' tmut biha letteralment normali, fis-sens ta' 90 sena u 100, imma tista' tieħu ma tafx meta u ma tafx ħin. Iktar ma jkun kbir dak il-waste, jiena ngħidilhom. Il-verità hekk jgħidu meta jkollok iż-żaq illi tkun kbira b'ċertu mod, tkun iżjed prone allura l-heart attack. Ekku hi, dak li jgħidulu il-waste to hip ratio, mela iktar ma hemm diskrepanza, iktar m'hemm differenza bejn il-waste u l-hip, mela aktar ma l-waste huwa l-barra ħafna iktar mill-ħib, iktar hemm riskju ta' problemi seri. Dak fl-irġiel biss għax fl-irġiel nafu li tissemma ħafna jew fl-irġiel u nisa. Tidher aktar fl-irġiel għax aħna l-irġiel aktar imur fiż-żaq. Tajjeb però n-nisa illi speċjalment huma apple shape ngħidulu, allura x-xaħam imur iktar fil-bast u fiż-żaq. Iva hemm periklu kbir ukoll. Bla dubju ta' xejn, għax il-waste huwa x'inhuwa problema. U number 1 soluzzjoni ta' kif innaqsu l-waste huwa illi naqsu jew preferibilment kif qed inti Anġela neliminaw it-sokkor għax ir-riżultati ħajkunu drammatiċi. Għaw daw ħafna gimmicks, għamel 14 days hekk, għamel 10 days hekk, illi
Fix-short term forsi jaħdmu, basta ma tibqax bihom għal dejjem. Għax da ma jistax ikun inti tagħmel 14 ġurnata tixrob tajjeb il-ħaxix u l-brokli biss, ħajtek kollha għax ħadd tixba'. Jekk inti tissapportiha, mhux se ngħidlek tajjeb għax-xorta hemm bżonn ta' proteini, ta' xaħmijiet tajbin, il-ġisem għandu bżonn il-bilanċ. Però għal perjodu żgħir mhux ħajkollok xi riżultati devastanti. Imma iwa b'mod ta' barra minnaw huma ħajkunu r-riżultati ta' meta aħna naqtaw it-sokkor. U fil-fatt fil-ġimgħat li ġejjin preparajt ukoll Angela pjan ta' kif konkretament ħaneliminaw dak it-sokkor. Però nista' nibda mill-lum jiena, ejja ħanibda nidra. Illi flok ma nitfa' 4 kuċċarini sokkor, jekk hemm bżonn nitfa' waħda. Però jiena ħanejt oħra Angela, aqtaħħom f'salt. ħanajdlek għaliex, ħalli inti tibda tidra mill-ewwel. Meta tkun tifel, mhux se jqogħdu jgħidulek isma' ħi biex nagħlmek tom. Ħanoqgħod nieħdok ġol banju. Mela, ħanistaqsi xi ħaġa oħra illa li aħna hawnhekk kull nhar ta' tnejn pereżempju qegħdin insajru nippruvaw healthy food. U nagħmlu affarijiet bnini, affarijiet ta' ħelu, imma nużaw it-sokkor naturali, pereżempju nafġu il-frott. U flok zokkor nitfaw dak il-frott illi kun paste allura li indaħluħ. Flok butir użajna l-irkotta. Tagħmel differenza. U ma bidli żgħar li ħallu differenza kbira. Ħanitkellmu ċara, ħadd maħxien għax kiel iżejjed frott. Tajd li ma ħafna frott iħaxxen. Xort għandek it-sokkor? Xort għandek it-sokkor, imma ra kemm tajba. Il-ġid li fih il-frott Angela, ħajjati sinjal lil moħħ li isma' ħi, jiena kilt biżejjed. Jiena m'għandix bżonn 5 larinġiet bi 3 antlejt. Waqt li it-sokkor moħħok laqqas biss jirreġistrah, fis-sens isu laqqas jaf meta ħa biżejjed jew le, inti li forsi mbattejt ara naqra ħadd 5 tiflix kien soft drinks. U m'għandix feeling li antlejt, isu għadni rrid iktar. Il-frott. Għax it-sokkorek jagħmilek fil-verità. Sokkorek jagħmilek l-artifiċjali, il-frott jimlik għax fih ċertu fiber, fibra jgħidulu, il-ħajt isinjal il-moħħ li jisma' ħadd biżejjed. Laqqas kważi jekk trid ma tista' tiffanga iż-żejjed fil-frott biex niftehmu hekk. Fuq livelli ieħor huwa ħaxix, aktar u aktar. Fih iktar fiber, allura aktar ħajat il-messaġġ ta' ħuj għallum ħadd biżejjed. Kważi għaddinna l-ħin, però qed insemmu l-ħaxix. Il-ħaxix għandek ħafna mill-ħaxix jimlik bil-gas allura inefħek. Naqblu. Xtejt li Brava, mela imbagħad kull individwa differenti. Jiena pereżempju jekk nieħu xi ftit pastart, mill-ewwel gas u blowt. Hemm min illi jista' jieħu borma pastart biex nesaġeralek. X'inhu l-kunċett Angela illi kulħadd għandu sistema tiegħu. Affarijiet li jaqblu miegħu u le. Allura hawnhekk ħanat il-parir illi anke nitkellmu ma' professjonisti anke tal-isptarijiet illi fejn hemm bżonn nieħdu anke kampjuni tad-dem daqsxejn kbar biex naraw verament x'jaqbel jew x'ma jaqbilx magħna mill-isptar jew mixi klinika privata. Proset, grazzi. Grazzi ħafna lilek mill-qalb. Aħna napprezzaw meta tkun qiegħed għax dawn huma feelers illi jistgħu jkunu l-kuxjenza tagħna ħallejla il-ħaxix, għandek ħafna mill-ħaxix, jimlik bil-gas allura inefħek. Naqblu. Xtejt li Brava, mela imbagħad kull individwa differenti. Jiena pereżempju jekk nieħu xi ftit pastart, mill-ewwel gas u blowt. Hemm min illi jista' jieħu borma pastart biex nesaġeralek. X'inhu l-kunċett Angela illi kulħadd għandu sistema tiegħu. Affarijiet li jaqblu miegħu u le. Allura hawnhekk ħanat il-parir illi anke nitkellmu ma' professjonisti anke tal-isptarijiet illi fejn hemm bżonn nieħdu anke kampjuni tad-dem daqsxejn kbar biex naraw verament x'jaqbel jew x'ma jaqbilx magħna mill-isptar jew mixi klinika privata. Proset, grazzi. Grazzi ħafna lilek mill-qalb. Aħna napprezzaw meta tkun qiegħed għax dawn huma feelers illi jistgħu jkunu l-kuxjenza tagħna biex finalment illum ngħidu niftakru li Matteus qalilna kemm jagħmel ħsara t-sokkor jekk nieħduh bl-esaġerazzjoni. Flok it-sokkor hemm sostituti oħrajn bħalma huwa l-frott pereżempju illi nistgħu inħaltu mal-ingredjenti anki meta nkunu qegħdin nagħmlu l-ħelu u finalment neliminaw dak kollu li jagħmlilna ħsara. Niltaqgħu mistax oħra. Grazzi lilek, ħansemmi xi ħaġa żgħira biex niċċara ftit. L-aħjar il-frott mhux nillikwidizzawh, ġifieri, eżempju l-larinġa niġġusjawha, però nieħdu l-larinġa kollha. Mela forsi anke fir-riċetti. Bla dubju, allora fir-riċetti anke nużaw il-frott kemm